Udjenza Ġenerali tal-Papa Franġisku l-Erbgħa 16 ta' Frar 2022. Cari fratelli e sorelle, Eżies Ħuti, l-Għodwa tajba. concludiamo oggi Illum nagħlqu ċ-ċiklu ta' katekeżi fuq il-figura ta' San Giuseppe. queste catechesi. Dawn il-katekeżijiet huma komplementari għall-ittra apostolika Patris Corde, miktuba fl-okkażjoni tal-150 sena mill-proklamazzjoni ta' San Giuseppe bħala patrun tal-Knisja Kattolika mill-Beatu Piju IX. Imma xi jfisser dan it-titlu? Xi jfisser li San Giuseppe huwa patrun tal-Knisja? Illum nixtieq nirrifletti magħkom dwar dan. F'dan il-każ ukoll għandna l-Vanġeli li jagħtuna l-muftieħ biex naqraw aħjar. Fil-fatt, fit-tmiem ta' kull ġrajja li fiha Giuseppi huwa protagonista, il-Vanġelu jinnota li hu ħamiegħu lit-tifel u lill-ommu u għamel dak li ordnalu Alla. Con sé il bambino e sua madre e fa ciò che Dio gli ha ordinato. U hekk jispikka dan il-fatt li Giuseppi għandu l-missjoni li jipproteġi lil Ġesu u l-Marija. Huwa l-ħarries ewlieni tagħhom. Fil-verità, Ġesu u Ommu Marija huma t-teżor l-aktar prezzjuż tal-fidi tagħna u dan it-teżor hu mħares minn San Giuseppe. Fil-pjan tas-salvazzjoni ma tistax tifret lill-liben mill-omm minn dik li mxiet il-quddiem fil-pellegrinaġġ tagħha ta' fidi u żammet il-fedeltà l-għaqda tagħha ma' binha sas-salib kif ifakkarna l-Konċilju Vatikan II. Ġesu, Marija u Giuseppi huma f'ċertu sens l-ewwel nukleju tal-Knisja. Ġesu hu bniedem u Alla. Marija, l-ewwel dixxiplu, hija l-omm u Giuseppi il-ħarries. U aħna wkoll għandna dejjem nistaqsu lilna nfusna jekk aħniex nipproteġu bħilitna kollha lil Ġesu u Marija li b'mod misterjuż ġew fdati fir-responsabbiltà tagħna, fl-għożża tagħna, fil-ħarsien tagħna. U hawn għandna karatteristika sabiħa ħafna tas-sejħa nisranija, dik li nkunu ħarriesa. Inħarsu l-ħajja, inħarsu l-iżvilupp tal-bniedem, inħarsu l-ħsieb tal-bniedem, inħarsu l-qalb tal-bniedem, inħarsu xogħol idejn il-bniedem. In-nisrani hu nistgħu ngħidu bħal San Giuseppe, għandu jkun ħarries. Li tkun nisrani ma jfissirx biss tirċievi l-fidi, tistqarr il-fidi, imma wkoll li tħares il-ħajja tiegħek, il-ħajja tal-oħrajn, il-ħajja tal-Knisja. L-iben tal-aktar għoli ġie fid-dinja f'qagħda ta' djufija kbira. Ġesu twieled hekk dgħajjef, ried li jiġi bżonn min jiddifendih, jipproteġih, jieħu ħsiebu. Alla fada lilu nnifsu f'idejn Giuseppi. Kif għamlet ukoll Marija li fih sabet ir-raġel li ħabba u rrispetta u dejjem ħaħsieb tagħha u tat-tifel. F'dan is-sens, San Giuseppe ma jistax ma jkunx il-ħarries tal-Knisja għax il-Knisja qed tissokta tkun il-ġisem ta' Kristu fl-istorja u fl-istess waqt fil-maternità tal-Knisja hemm moħbija l-maternità ta' Marija. Giuseppi meta jissokta jħares lill-Knisja jissokta jħares lit-tifel u lill-ommu. U anki aħna meta nħobbu lill-Knisja qed nissuktaw inħobbu lit-tifel u lill-ommu. Dan it-tifel u dak li l-qudiem kellu jgħid kull ma għamiltu ma' wieħed mill-iżgħar fost dawn ħuti għamiltuh miegħi. Għalhekk kull persuna li bil-ġuħ jew bil-għaġġ, kull barrani, kull migrant, kull qeri, kull marit, kull ħabsi huwa t-tifel li Giuseppi ħares. U aħna mistednin inħarsu lil dawn il-persuni, dawn ħutna, l-istess kif għamel Giuseppi. Għalhekk huwa msejjaħ bħala protettur ta' dawk kollha li huma fil-bżonn, tal-imtarfin, tal-makusin u anki tal-moribondi, fuq dawn tkellimna l-erba' li għaddiet. U anki aħna minn San Giuseppe għandna nitalmu nħarsu dan il-ġid. Inħobbu lit-tifel u lill-ommu, inħobbu s-sagramenti u l-poplu ta' Alla, inħobbu lill-foqra u lill-parroċċi tagħna. Kull waħda minn dawn ir-realtajiet dejjem hi t-tifel u ommu.
Aħna għandna nħarsuhom għax hekk inkunu nħarsu lil Ġesu kif għamel Giuseppi. Illum hu komuni ħaġa ta' kuljum li ssib min jikkritika lill-Knisja, jinsisti fuq l-inkoerenzi tagħha għandna ħafna, jisħaq fuq id-dnubiet tagħha li fir-realtà huma l-inkoerenzi tagħna, id-dnubiet tagħna, għax sa minn dejjem il-Knisja hi poplu ta' midinbin li jiltaqgħu mal-ħniena ta' Alla, ejjew nistaqsu jekk fil-fond ta' qalbna inħobbuhiex lill-Knisja kif inhi. Poplu ta' Alla li jinsab f'mixja, b'tant limiti imma brieda hekk kbira li jaqdi u jħobb lil Alla. Fil-fatt, l-imħabba biss tagħmilna kapaċi ngħidu l-verità sħiħa u mhux parti minnha biss li ngħidu x'mhux sejjer sew, imma narfu wkoll il-ġid kollu u l-qudusija kollha li huma preżenti fil-Knisja, ibda propju minn Ġesu u minn Marija. Inħobbu lill-Knisja, inħarsu lill-Knisja u nimxu mal-Knisja. Għax il-Knisja mhijiex dak il-grupp żgħir li dejjem idur mal-qassis u jikmanda lil kulħadd, le, il-Knisja aħna lkoll, il-koll, f'mixja. Nieħdu ħsieb wieħed tal-ieħor, nieħdu ħsieb ta' xulxin. Mistoqsija sabiħa din. Jien meta jkolli problema b'xi ħadd, nipprova nieħu ħsiebu jew dritt nikkundannah, inpaċpaċ ħażin fuqu u neqirdu. Jeħtieġ nieħdu ħsieb, dejjem nieħdu ħsieb. Eżis ħuti, inħeġġiġkom tfittxu l-interċessjoni ta' San Giuseppe propju fl-iktar mumenti diffiċli tal-ħajja tagħkom u tal-komunitajiet tagħkom. Hemm fejn l-iżbalji tagħna jsiru skandlu, ejjew nitolbu lil San Giuseppe li jkollna l-kuraġġ tal-verità, li nitolbu maħfra u umilment nerġgħu nibdew. Hemm fejn il-persekuzzjoni żommna milli nxandru l-Vanġelu, nitolbu lil San Giuseppe il-qawwa u s-sabar li narfu nġarbu t-tirannija u d-tbatijiet tal-imħabba tal-Vanġelu. Hemm fejn il-mezzi materjali u umani huma skarsi u jdewquna l-esperjenza tal-faqar fuq kollox meta aħna msejħin naqdu lil foqra, lil dawk li ħadd ma jiddefendihom, lill-iltiema, lill-morda, lill-mormija tas-soċjetà, nitolbu lil San Giuseppe biex ikun għalina provvidenza. Kemm qaddisin fiċ-ċewħ, kemm persuni fl-istorja tal-Knisja sabu fih patrun, ħarries, missier. Ejjew nimxu fuq l-eżempju tagħhom u għalhekk ilkoll flimkien illum nitolbu lil San Giuseppe bit-talba li jien poġġejt bħala għeluq tal-ittra Patris Corde u nafdawlu l-intenzjonijiet tagħna u b'mod speċjali lill-Knisja li qed tbati u li tinsab imġarba. U issa intom għandkom f'idejkom it-talba b'diversi lingwi, naħseb f'xi 4, u naħseb li ħadd tidher ukoll fuq l-iskrin biex hekk flimkien kulħadd bil-lingwa tiegħu nistgħu nitolbu lil San Giuseppe. Slim għalik, ħarries tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-Ibnu. Fik Marija għedet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Omqaddes Giuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlalna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. Amen.